Se nibqa' ngħin fil-ħidma kif ukoll inkun ta' appoġġ għal kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista, dan kollu se nagħmlu fl-interess nazzjonali. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività soċjali li saret il-ħamis filgħodu fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, attività fejn matula dawk preżenti tawh merħba mill-isbaħ. Infatti dawk li tkellmu ma' Bernard Grech irringrazzjaw għall-ħidma tiegħu matul dawn l-aħħar 5 snin. F'diskors li wassal waqt l-attività soċjali l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem fuq il-ħidma tiegħu matul dawn l-aħħar snin fejn fakkar li fl-elezzjonijiet li saru s-sena li għaddiet id-distak kien naqas b'mod sostanzjali, dan apparti li l-Partit Nazzjonalista żied siġġu fil-Parlament Ewropew u rebaħ lura numru ta' kunsilli lokali. Apparti minn hekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li se jibqa' jkun ta' appoġġ għal kap li jmiss u se jibqa' jgħin lill-Partit Nazzjonalista b'kull mod possibbli. Huwa qal li se jagħmel dan fl-interess tal-poplu Malti u Awċi kollu u qal li deċiżjoni li din il-ġimgħa ħadha b'responsabbiltà u bit-tama li minn ġej warajh iwassal il-Partit Nazzjonalista għal rebħa fl-elezzjoni li jmiss. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista irringrazzja lil dawk preżenti tal-appoġġ li jurewh matul it-tmexxija tiegħu filwaqt li ħeġġeġ lil dawk preżenti biex jibqgħu jagħtu sosten sħiħ lill-Partit Nazzjonalista ħalli pajjiżna fi żmien li ġej ikollu il-gvern li jixraqlu.